Jeħtieġ li issa mill-kliem ngħaddu għal fatti. Issa bħala pajjiż irridu nagħmlu minn kollox biex nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna. Dan intqal waqt il-Konferenza Nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima fejn kien hemm aċċenna l-fatt li l-politika tkun minsuġa b'mod li twettaq l-ambizzjoni li nħarsu l-ambjent tagħna u li niżguraw li t-tibdil fil-klima ma jibqax iseħħ b'din ir-rata. L-appell tal-kelliema kien sabiex bħala pajjiż ikonna strateġija magħmula minn esperti fejn anki l-politika infassla tkun waħda ta' appoġġ għal din il-kawża. Fl-aħħar xhur u ġimgħat il-Partit Nazzjonalista li daqqat ta' proposti ambjentali u kien strumentali li jinħoloq il-grupp PN Greens Working Group dwar l-ambjent u tibdil fil-klima. Dan apparti il-fatt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista flimkien mal-KNZ permezz ta' mozzjoni kienet iddikjarata emerġenza klimatika f'pajjiżna. Fil-proposti tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jiżgura li l-ambjent Malti jkun imħares, jitnaqqas it-tniġġis u li Malta tkun qed tilħaq il-miri għat-tibdil fil-klima. Fost oħrajn, Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jaħdem biex tingħata aktar għajnuna il dawk li jridu jixtru karozzi elettriċi u għandu l-mira li Malta ikollha nofs il-vetturi f'pajjiżna jaħdmu bl-elettriku sal-2030. Partit Nazzjonalista fil-Gvern għandu lan li vetturi ta' trasport pubbliku sal-2025 ikunu jaħdmu bl-elettriku u bekk ukoll jitnaqqas it-tniġġis fil-qalba ta' lokalitajiet Maltin. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista preżenta anki att ta' proposti biex il-binijiet tagħna speċjalment l-iskejjel jintużaw b'mod aħjar fejn fuq il-bjut ikunu installati l-panelli tax-xemx. Il-Partit Nazzjonalista tella wkoll konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima sabiex din il-materja tant importanti għal futur tagħna titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali.